Id-dejn ta' pajjiżna huwa 69% tal-prodott gross domestiku, livell li huwa ogħla mis-60% aċċettat mill-Unjoni Ewropea. Waqt żera f'Malta l-Kummissarju Ewropew Michel Barnier enfasizza fuq il-ħtieġa li kull pajjiż Ewropew inaqqas id-dejn tiegħu. Blajta ta' All for One and One for All, Barnier qal li l-gvernijiet iridu jirrealizzaw li d-dejn sinifikanti f'pajjiż wieħed jista' jaffettwa iż-żona euro kollha. Intant Barnier saħaq fuq l-importanza li kull pajjiż jimplementa taxxa fuq it-transazzjonijiet finanzjarji u stmat li din it-taxxa tista' tiġġenera mal-55 biljun euro. Iżda Malta qed topponi l-implementazzjoni ta' din it-taxxa kif kien spjegat aktar tard meta Barnier iltaqa' mal-Kumitat Malti tal-Affarijiet Barranin u Ewropej. Waqt din il-laqgħa Leo Brincat semma kif il-Partit Laburista dejjem kien tappoġġ għall-oqsma importanti tal-e-gaming f'pajjiżna, anke permezz ta' kuntatti ma' kumpaniji reġistrati barra. Michel Barnier semma 50 proposta mir-rapporti tal-kap tad-Delegazzjoni Laburista fi Brussell Louis Grech kif ukoll mill-eks Kummissarju Ewropew u Prim Ministru attwali Taljan Mario Monti. Bejnietna aħna ħatajna diversi suġġerimenti fuq is-suq waħdieni qabel kien magħruf bħala suq komuni u bin hemm il-Kummissjoni Michel Barnier ħa diversi proposti li beħsiebu li jimplementa ħafna minnhom. Matul iż-żjara f'pajjiżna Barnier qal li ser ikunu implementati 11 mill-50 proposta mir-rapport ta' Louis Grech bi proposti l-oħra mistennija jiġu implementati fis-snin li ġejjin. Aħna nemmnu li jekk ma jkunx hemm suq wieħed li jkun b'saħħtu li allura ma naħsibx li ħajkun hemm tkabbir fl-ekonomija fl-Ewropa li ovvjament hija l-uniku mezz biex aħna nelbu mill-kriżi gravi li għandna llum.